id-diżabilità tista' tpoġġi numru ta' sfidi, iżda d-determinazzjoni twassal biex dak li jkun xorta waħda jaħdem biex iwettaq il-ħolm tiegħu u saħansitra tal-komunità ta' madwaru. Il-Partit Laburista għandu 5 kandidati b'diżabilità għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali l-ġejjin. Fikla ma' Sinjura Michelle Muscat u l-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista Dr. Randolph De Battista, il-5 kandidati iddiskutew l-aspirazzjonijiet għall-lokalità tagħhom. Ma għadux lura milli jsemmu dak li jista' jkun ta' sfida fil-ħidma tagħhom, iżda daqstant ieħor deru determinati li jirnexxu. Xi ħaġa li niżlet għasel għal Michelle Muscat li taħdem tant fis-settur tal-inklużjoni. L-iktar ħaġa li laqtitni li tkellimna fuq kollox minn barra d-diżabilità li forsi xekkel li xi wħud minnhom. Għax huma persuni li jgħixu ħajja mimlija, ħajja li hija għandhom fiha minn kollox, għandhom il-familja, għandhom ix-xogħol tagħhom, għandhom id-dinjità fuq kollox u li issa qegħdin jaħsbu biex jagħtu wkoll xi ħaġa lura lill-komunità tagħhom. Clifford Portelli huwa kandidat fuq raħal ġdid, Gianluca Kutajar fuq iż-Żurrieq, Jonathan Paċ qed jikkontesta l-Kunsill Lokali ta' Birzebbuġa u Matthew Ketkuti u Matthew Ġordemajna huma kandidati fuq il-lokalità tar-Rabat. Ma' Sinjura Muscat fissru kif l-aspirazzjoni tagħhom li jaħdmu fil-lokalità tmur lil minn temi li għandhom x'jaqsmu mad-diżabilità jew l-aċċessibilità. Iktar attivitajiet kulturali u soċjali u infrastruttura aħjar huma fost it-temi li jenfasizzaw. Jiena kbirt u għext u trabbejt ir-Rabat u ir-Rabat tagħna ħafna nemmen li issa wasal iż-żmien nagħtih xi ħaġa lura. Il-background tiegħi hija gwida tat-turisti, allura ovvjament hija pakkett fejn nista' noffri ħafna lill-lokalità fil-qasam kulturali. Jiena naħdem fil-qasam soċjali mill-2002 u envju li raħal ġdid għandu aging population nista' nifhem ħafna iktar bżonnijiet. Bħala Birzebbuġa għandha ħafna sfidi bħal dawk ambjentali, aċċessibilità, bħal dawk sportivi, nistgħu ngħidu l-klabs ukoll. Nixtieq ħafna li ngħinu l-komunità ta' Żurrieq diversi oqsma fejn nista' ngħin, speċjalment fis-oqsma soċjali ta' Żurrieq. Is-Sinjura Muscat tkellmet dwar ir-riżultati li kisbu l-atleti Maltin fl-Olimpjadi Speċjali u qalet li dan hu sinjal ta' kif persuna m'għandha taqta' qalba qatt. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista Dr. De Battista fisser kif dan hu eżempju ieħor ta' inklużjoni fis-soċjetà ispirata mill-Partit Laburista, bħalma kienu ispirati bidliet oħra li l-Partit Laburista ġab mill-Gvern f'dan is-settur. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.